Il-kumpanija tal-Gvern Interconnect Malta ddeċidiet li testendi l-perjodu għal dawk interessati li jipparteċipaw fis-sejħa l-ewwel proġett ta' windfarm nazzjonali fuq wiċċ il-baħar wara interess qawwi fit-tnedija tal-kwestjonarju ta' kwalifikazzjoni preliminari. Stqarrija minn ICM qalet li wara laqgħa online u numru ta' talbiet tal-kjarifiki, bosta operaturi ekonomiċi talbu għal żmien addizzjonali biex ikunu jistgħu jistabbilixxu l-parteċipazzjoni tagħhom kemm bħala entitajiet indipendenti fis-subija ma' operaturi oħrajn jew f'kollaborazzjoni iżjetusa. Fid-dawl ta' dan imħabba daqsu l-importanza strateġika tal-proġett, l-awtorità kontrattwali ddeċidiet li testendi d-data ta' eluq ta' sottomissjonijiet sal-21 ta' Lulju li ġej. Sadattant l-awtorità kontrattwali qed tkompli tinvolvi ruħha ma' awtoritajiet u entitajiet relevanti involuti fil-proġett, inklużi dawk li se jkollhom rwol fil-żvilupp tiegħu, hekk kif fil-fażi li jmiss se jingħataw it-termini prinċipali għal kuntratti ewlenin u se jiġu definiti ir-rekwiżiti għall konċessjonarju. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Nafa Pubblika li taħtu jaqa' dan il-proġett kruċjali se jibqa' impenjat fl-aħjar interess tal-pajjiż f'dan l-avvanz għall-ambizzjonijiet nazzjonali fl-enerġija rinnovabbli offshore.